Fl-MF Sisifta qal għal dejn il-preparamenti, għarre li t-tim Malta tal-Partit Laburista ta' nar il-ħadd li ġej, attività li ser tkun differenti minn tas-soltu e kif ser ikollha it-tema Together in Concert. Il-ġimgħa filgħodu One News segwa l-preparamenti għal din l-attività li ser tkun l-akbar waħda li organizza l-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali sa' issa. Attività li ser tiftaħ ukoll il-ġimgħa finali li ser twassalna għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu. Is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis spjega kif din l-attività ser titella b'responsabilità u f'konformi mar-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. Together in Concert għax għal l-uqta r-raba ġimgħa ta' din il-kampanja elettorali ħejjejna konċert mill-ikbar. Ħajkonna il-fuq minn 40 mużiċist flimkien ma' numru ta' kantanti stabiliti, anka erba skejjel ta' mużika kif ukoll ħajkonna l-DJ Ziggy flimkien ma' l-orkestra. Ħajkun spettaklu li żgur wieħed m'għandux jintilef. L-attività tibda fit 3:30 ta' wara nofsinhar u l-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela. Bħas-soltu it-tim organizzattiv qed iħejji sorpriża għal dawk li se jattendu. Eħe, infatti ħejjejna xi ħaġa li ħadkun qed titqassam lil dawk preżenti ġewwa l-MFCC biex il-kunċert inkomplu nagħmluh iktar ħaj. Jiġifieri dan ħajkonna waqt ċertu kanzunetti ħajkonna anke l-parteċipazzjoni tal-pubbliku li ħajkun magħna fis-sala għal daqstant inħeġġeġ il-daw kollha li tisegwuna biex jingħaqdu magħna fis-sala l-MFCC nhar il-ħadd biex ikunu parti minn dan il-kunċert kbir li l-Partit Laburista qed jorganizza feluq ir-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali. Il-Kumitati Lokali tal-Partit Laburista se jkunu qed jorganizzaw trasport minn kull lokalità daw kollha li jridu jattendu qarre li jeħtieġ jirriservaw post u jistgħu jagħmlu dan fuq is-sit partitlaburista.org jew iċemplu fuq 209 01751.